Il-Malta Business Registry kompla jsaħħaħ l-rwol tiegħu bħala pilastru ewlieni għas-settur tan-negozju b'aktar kumpaniji jiġu reġistrati fostna, preżenza internazzjonali aktar b'saħħitha u investiment kontinwu fid-diġitalizzazzjoni tas-servizzi li joffri. Skont ir-rapport annwali tal-istess Reġistru Nazzjonali għall-2025, intlaħaq livell rekord fi numru ta' kumpaniji reġistrati, riżultati li jirrifletti l-kompetittività tal-ġurisdizzjoni Maltija u l-interess kontinwu ta' investituri lokali u barranin biex jistabbilixxu l-operat tagħhom f'pajjiżna. Fl-istess waqt l-MBR kompla jaħdem biex issaħħaħ il-preżenza tiegħu fuq livell internazzjonali b'Malta tkompli tkun rikonoxxuta bħala ċentru attrajenti u sikura l-kumpaniji illi ifittxu ambjent regolatorju stabbli u servizzi effiċjenti. Part importanti minn din it-trasformazzjoni kienet il-qabża teknoloġika li għamel l-MBR. Matul is-snin l-użu ta' sistemi diġitali wassal għal żieda sinifikanti fin-numru ta' dokumenti li jiġu reġistrati b'mod elettroniku biex il-proċess isir aktar veloċi u aċċessibbli għall-utenti. Permezz ta' dawn is-sistemi l-kumpaniji u l-professjonisti jistgħu wettqu aktar proċeduri online fil-waqt li l-MBR kompla jnaqqas id-dipendenza fuq proċessi manwali u dokumentazzjoni fiżika. Fl-istess waqt l-entità kompli tissaħħa l-aspett ta' konformità u l-infurzar. Il-ħidma tal-entitajiet responsabbli f'dan ir-rigward iffukat biex jiġi żgurat li l-kumpaniji ħarsu lejn l-obbligi legali tagħhom, fosthom is-sottomissjoni tad-dokumenti meħtieġa u l-aġġornamenti tal-informazzjoni lir-reġistru. One News tkellem ma' Dr. Geraldine Spiteri Lucas, il-kap eżekuttiv tal-MBR, illi saħqet fuq l-importanza ta' dawn l-avvanzi fl-operat. Bħala Business Registry ħana nagħtu kontribut qawwi dik li hija ekonomija u aktar ma ħna nkunu effiċenti, aktar ħanattiraw investituri barranin li jiġu jagħmlu negozju Malta u jiftħu kumpaniji minn Malta, iżda wkoll l-investituri lokali li jaraw lok li jistgħu jkomplu jiftħu kumpaniji Maltin aw Malta biex ikomplu n-negozju tagħhom ukoll.